telespettaturi ta' River of Love Christian Fellowship live stream channel u nilqawkom daw kollha wkoll li intom qegħdin qed tisseguna fuq Facebook. Naqbdu l-kelma talla flimkien għal dawk li għandkom il-bibja fuq il-smartphone, tista' taqbad l-smartphone. Okay, ngħidu flimkien bis qadis kellimni l-lejla mill-kelma qaddisa tiegħek. Mulej qadis. Grazzi tal-Ispiritu Santu li qed jaħdem fija biex jgħinni biex Kristu jiġi format fija u dak kollu li trid int iseħħ fil-ħajja tiegħi. Immil qalbi lejk mulej, immil ħsibijieti lejk mulej u bħalma qal Ġesu lilek missier ħajsir minni skont kemmtek u ħajsir minni dak li trid int. Irċivi glorja u nur f'isem Ġesu Kristu. Amen. Okay. Morru fil-ktieb tar-Romani kapitlu 6. Romani kapitlu 6. Illum ġast ħanaqsam aħna bħala Kristjani aħwa li nemmnu fil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Intom ġieli għaddidilkom ir-raskom għaliex Ġesu ma operax fil-qawwa tal-Ispiritu Santu għal 30 sena. Sa Ġesu diġà kien Alla, diġà kien perfett. Amen. Xejn ma jsir b'kombinazzjoni. Waħda mill-affarijiet li aħna ninsew bħala Kristjani u għalhekk inħoss li il-mulej jridni nerġa' nfakkarilna u niftakru għal-kol li qabel ma jiena u inti nesperjenzaw il-qawwa tal-qawmien, irridu nesperjenzaw il-qawwa tal-mewt. U ħafna mill-Kristjani, kollha kemm aħna ta', dik hija l-erja li hija l-istragil tiegħek u tiegħi. Taf li inti kontinwament iġġorr il-mewt fik? Però xi kultant il-mewt terġa' tibda tuħu over. Biex inti tifhem sew x'qed nitkellem fuqha lejla ħammes daqsxejn fuqha. Dal-aħħar 5 ġimgħat, jiena xi 5 ġimgħat ilu kellna il-festa ta' Pentekoste jew 6 ġimgħat ilu. Il-festa ta' Pentekoste. Dawk minnkom li intom tafu l-istorja tal-Bibja, fit-Testament il-qadim, fi ktieb tal-Lut kapitlu 8 u kapitlu 10, tgħidilna li t-Testament il-qadim, il-patt il-qadim kien għalina bħala id-dell. Sewwa ta' fuqadi, sewwa? Id-dell. U fit-Testament il-qadim, meta kienu joffru l-offerta lil-mulej, qatt ma ġabu l-offerta ħajja. Dejjem l-offerta ġabu ilu mejta. Ups. Ħafna mill-Kristjani jridu jesperjenza, jridu jimxu fil-qawwa ta' Pentekoste, imma dom mhux mejtin. Meta fit-Testament il-qadim kienu joffru l-offerti, għandek ovvjament fil-Jom Kippur l-akbar festa fil-kalendarju tal-Lut għalkemm mhux biss ludi kien dak huma l-festi tal-mulej, imma llum kollha mwettqin fi Kristu. Kienu jġibu l-aktar offerti u sagrifiċi, però s-sagrifiċi kienu kontinwament għaddejjin ta' kuljum fit-tempju, kontinwament. Però għaliex kienu jġibu s-sagrifiċju, Alla kien jaċċettom, isma' għadi, Alla kien jaċċettom jekk jippreżentaw il-mewt biex hu kien jista' jtihom il-ħajja. Alla kien jaċċetta li l-poplu tiegħu jġibulu ħaruf, oġol, il-vittma mejta biex hu jibgħat mis-sema il-qawwa tan-nar tal-Ispiritu Santu.
Jekk l-loġġo l-offerta mhix mejta, Alla ma kienx jaċċettaħħa. Għax id-dem jiġi mxerred. U meta jgħina mill-mod jiena kont inġib il-ħaruf, meta jiena kont inġib il-ħaruf jew kull Iżraeli, jiden kont da fodin? Inti kont iġib il-ħaruf, tiskarnaħ, tmitti dek fuq il-ħaruf, u kienu jgħidu xi ħaġa hekk. Jien nidentifika ma' dan il-ħaruf, ma' din il-vittma. Din il-vittma ħadet posti, u għalhekk issa Ġesu huwa l-ħaruf Talla. Din il-vittma ħadet posti, minn flok mittien, mida din il-vittma, u nidentifika ma' s-sagrifiċċju li qed noffri. Anka l-qassis il-kbir kien joffri s-sagrifiċċju għalih innifsu, jirrepreżenta lilu nnifsu. Issa issa il-biċċa hija di. Jekk jiena u inti rridu nimxu fil-qawwa tal-Ispiritu Santu, l-ewwel ma rridu nagħmlu hija nidentifikaw lilna nfusna mal-mewt ta' Kristu, il-ħaruf Talla. Qed tifhmu? Hemm teoloġija kbira ta' fuq għadi, għax jekk tridu taqraw ħafna fuq morru qraw il-Lut, ktib tal-Lut. Ktib tal-Lut huwa ktib mimli laħam. Imma ħanaqraw illum flimkien minn Romani kapitlu 6. Minn vers 3 nibdew. Ma tafux li aħna l-koll li tammidna fi Kristu Ġesu, tammidna fil-mewt tiegħu. Issa aħna bħala Kristjani li nemnu fil-qawwa tal-Ispiritu Santu, nitkellmu bil-lingwi, noperaw fid-doni. Xaġa interessanti, anka meta Ġesu jidru qudiemu suppost nies li huma Kristjani, u Ġesu jgħidulhom jiena ma nafkomx ilkom. Nisimgħuni aħwa, dak ma jfissirx li Alla huwa kontra l-mirakli, il-fejqan u s-sinjali, għax wara kollox huwa stess wedna li fismu, dak kollha li jemnu fismu, jisegwuhom mirakli, sinjali u ġebijiet. Imma l-biċċa xogħol hija di, bħalma kont nitkellem maħija llum fil-mulej, għandek ħafna Kristjani jisegwu l-mirakli u s-sinjali u l-ġubijiet imma għadhom ma mitux. Issa ma jfissirx li l-mirakli u s-sinjali saru volozz, imma għandna nies li qed joperaw li l-offerti tagħhom mhux qed jiġu aċċettati quddiem Alla. Għax għadhom mhux mejta, u Alla jaċċettak once li tmut. Għal dawk li għadkom ġodda, illum ħanamlu mass murder. That's it. This is your day. Nispera li ktibt il-wirt. Fil-każ ħalli l-wirt lilna u noqogħdu ntolbu għalik mill-purgatorju. Le bil-ħaqqa. Oops, sorry, le, wrong church. ċajtat. Anyway. ħankomplu naraw. Ma tafux li aħna l-kolli tammidna f'Ġesu Kristu, tammidna fil-mewt tiegħu. Tafx ispirani nibda nagħmel dal-messaġġ illum. Illum jiena u l-mara u tfal morna il-Mellieħa u tfal daħlu fiċ-ċemiterju li hemm fuq l-għolja tal-Mellieħa u tifewet minnu għalli ħanorik fejn nanna tiegħi hija mitfuna għax ħorik il-papa ta' Marjella. U ngħidlek il-verità meta dħalt hemmhekk vera qabdiet inqadija. Kemm il-bniedem huwa xejn aħwa. Naf li aħna Kristjani li niddikjaraw minn aħna fi Kristu. Imma l-lum ħanfakrak li inti minti assolutament xejn. Tmut, tgħaddi, wara ġimgħatej jerġgħu jagħmlu l-festi u laqas jafu li tqattu kont teżisti. Tagħmel xi ftit snin forsi xi ritratt u mbagħad wara ftit idu neħħeħ minn hemm dak antik x'intek ma jaħbad. U ftakart ġili messaġġ li ġili għettilkom fuqu, meta bdejt nara daw il-labti ta' nies, anka nies żgħar kien hemm anka tfal ħasra. Bdejt ngħid, kemm huma kwieti da? Mhux qed jagħmlu storbju? Laqqas qed
qed jibboderjaw li qed nirfes ħdejhom u fuq mhux qed jgħidu ma taddejjaqni. Ftakart affarijiet li ġieli qedtilkom, ma ftakart li l-bnien il-mejjed m'għandux opinjoni iktar. Ma joffendux ruħu iktar. Ma mhux ħajlek x'jidhirlu hu iktar, x'jaħseb hu iktar. Il-mulej jrid jaħdem ma' poplu l-ewwel tkun mejjed biex jista' jaħdem. Fl-ewwel Tessalonikin kapitlu 4 minn vers 15 sa vers 18 hemm passaġġ fejn titkellem fuq il-ħatfa tal-Knisja. Issa, l-ewwel tgħidlek li l-ewwel ma jaħtef il-mulej lil min? Dawk li mietu fi Kristu. Issa naf li letteralment fisser li dawk li diġà għaddew l-ħajja tal-oħra u Ġesu jaħtaf ġisimhom u tal-aħ. Imma jagħmluha profetikament issa. L-ewwel ma jaħtaf huma dawk li huma mejta fi Kristu. Anka per eżempju jekk tħares, ftit ilu konna tkellimna fuq ir-remnant il-fdal. Fl-Atti tal-Apostli minn 500 deru biss 120. Interessanti xi ħaġa oħra. Fl-Apokalissi jissemmew 7 knejjes li vera kienu jeżistu fl-istorja. Ma tiftakarx qedtilkom xi ġimgħa ilu li l-Iskrittura jkollha double meaning, the historical meaning and the prophetic meaning. The historical meaning vera kienu jeżistu 7 knejjes. The prophetic meaning għaw min jemmen, anka teologi, li dawk jirrepreżentaw is-7 knejjes matul iż-żminijiet. Guess what? 2 biss minnhom kienu jogħġbu lill-Alla. Mbagħad ftit iktar tard tgħidlek li kien hemm 2 biss li kienu xhieda għall-mulej. Li once again jispiċċa jkun ir-remnant. Minn 7, 2 biss sabu favur qudiem il-mulej, għax l-oħra kienu għadhom, għax il-5 l-oħra kienu għadhom ħajjin wisq. Jiridu huma, x'jidhirlhom huma, bdew jittolleraw id-dnub, jittolleraw il-ħmieġ, jittolleraw affarijiet li bħallhom il-ġurnata nisimgħu u Alla mhux ikollha mhux Alla li kulħadd iħobb, Alla jħobb il-kulħadd, imma Alla ma jħobbx kollox. Once li avolja jħobb il-kulħadd, ħafna ħajmorru l-infern. Għanirġenkom frażi li jettilkom l-erba l-għadda. Ġesu ġi biex jizalva l-kulħadd, ma mux kulħadd ħajsalva. Ġesu ġi biex jifejjaq l-kulħadd, ma mux kulħadd ħajfi. Ġesu ġi biex jaħles l-kulħadd, ma mux kulħadd ħajnħeles. Kemm niġu qudiem il-mulej biskużi? Kemm niġu bil-mulej għadna aħna ħajjin? Pawlu wkoll fir-Romani kapitlu 12 vers 1 u 2, ħafna minnkom tafu bilhom minn dik l-iskrittura. Offru lilkom infuskom sagrifiċċju ħaj. Sewwa għax fil-konċett tal-iskrittura tgħidlek bekk biss tista' toffri qima lill-Alla. Mela sakemm jiena u inti għadna ħajjin għalina nfusna, Alla għadu ma rċieva laqqas qajma waħda. U qed inkantaw praise the Lord. Qabli għandek leħnek sabi. Qabli taf tolqot in-noti kollha. Imma għadek wisq ħajja li kien nifsek għadek minn tis-sagrifiċċju mejjed fi Kristu. Għax l-unika sagrifiċċju li jogħġob il-Alla hija meta jiena niġi offrut mejjed fuq l-artal u mbagħad il-ħajja tiegħu topera fija. Ħanidkom għaliex għax Alla huwa ġent wom. Għax jew issuq int jew isuq hu. Ma tistax issuq tnejn. Jew insuq jiena din il-vessela jew isuq Kristu din il-vessela. Jekk isuq Kristu din il-vessela, din il-vessela tkun b'saħħitha anka fil-ġisem. Morru studjaw sew Romani 5:6-7-8. Ħalli taraw kif il-Bibja tgħidlek li Kristu anka l-ħajja ta' Kristu taffettwa l-organi tiegħek letteralment.
Il-Bibja tgħidlek f'Romani kapitlu 8 vers 11 tgħidlek li l-ħajja ta' Kristu letteralment tirreġuvena ġismek. F'Romani 6 tgħidlek offri daw l-organi, hemm xi wħud minnkom għandek ċertu organi qed jagħtukom ħafna trabil. Hemm dawk li l-organi sesswali, imma wieħed minn l-organi li għadek ħafna trabil. U li Kristu jwissina li ħankunu ġudikati huwa dal-organu. U Ġesu jgħidilna offru daw l-organi lil Kristu. Ejja naraw għadi. Ħankomplu. Meta inti titgħammet number 1 nisimgħu nisewwa daw kollha li intom hawn preżenti u daw kollha li intom qed taraw fuq Facebook jew YouTube jew fuq televiżjoni. Jekk int ma titammitx tagħtix każ xejlek dak u ieħor, ma titammitx inti għadek laqqas biss miet. Għax inti fil-mamudija qed tagħmel xi ħaġa li Kristu jikmandak. Issa tiġi river of love jew le, xorta tagħmel. By the way, il-mamudija mhux ħaġa ta' river of love, hija ta' Kristu. U tittamilha taf x'inti tagħmel. Għalkemm din il-lezzjoni mhux fuq il-mamudija, imma l-mamudija inti meta tagħmel mamudija qed tissimbolizza, qed tidentifika ma' xiex. Mal-mewt ta' Ġesu. U Ġesu jridek biex qabel ma tesperjenza l-qawwa tal-qawmien, tesperjenza l-qawwa tad-difna. Amen? Tmut miegħu. Intfinna, vers 4. Miegħu permezz tal-mewt, permezz tal-mamudija, sabiex kif Kristu kien imqajjem mill-imwiet permezz tal-qawwa glorjuża tal-Messir. Hekk aħna ngħixu ħajja ġdida. Ħantikom isimgħuni. Il-lejla l-messaġġ ma nafx fejn ħajmur. Fil-Bibja żgur tħabbix rasek. Jekk inti qed tistraggilja tgħix din il-ħajja ġdida fi Kristu, hemm raġuni waħda biss. Għadek ma mitx ma' Kristu. Għax il-bniedem mejjed ma jistragiljax. Il-bniedem ħaj jistragilja. Ġilli tajtu xi wieħed mejjed jistragilja intom f'xi tabu. Imma l-bniedem ħaj jistragilja. U l-mulej irid li l-Knisja tiegħu tesperjenza l-qawwa tal-qawmien imma l-ewwel iridu jmutu fi Kristu. Infatti, fl-Atti tal-Apostli kapitlu 1 vers 8, xtajt, u meta l-Ispirtu Santu jiġi fuqkom u jlibbiskom, intom tirċifu qawwa meta l-Ispirtu Santu jiġi fuqkom u intom tkunu xiex? Xieda. Dik il-kelma fil-Grik taf x'inhuwa? Ġili smajtu għadi? Hija l-kelma martri. Taf xi tfisser martri? Bniedem mejjed tal-Kristu, dak tfisser ta' martri. In-nota. Ġesu qed jgħidilhom, meta intom tkunu mejta għal Kristu, u mbagħad l-Ispirtu Santu jiġi fuqkom u tibdew tgħixu jibder Kristu fik. U mbagħad tibdew toperaw u tbidlu d-dinja, titrasformaw id-dinja. Għax id-dinja mhux lili u lilek għandha bżonn li l-Kristu irxoxt. U jina inti dan huwa lesta għalina. Dan huwa qiegħed at the grasp for us. Jekk aħna sirna ħaġa waħda miegħu fil-mewt tixbaħ lil tiegħu, hekk li naqdu miegħu fil-qawmien tiegħu. Aħwa, meta jiena il-bniedem mejjed ma jafx jobot, ma jafx iżomm grudges, mhux qed jiġġieled biex tgħaddi tiegħu. Il-bniedem mejjed kif tpoġġih joqgħod. Kemm għandna Kristjani ħajjin għalihom infushom.
Ejd li pastor, qed nitħassrek. Ejduli. Thank you. Ma xawfija. Għax dak qed niprit kart napplika ħaj. Tajjeb għalija wkoll. Believe it or not għalija iktar. Għax tafu xejn l-iskrittura dak li għalmu l-kelma ikunu ġudikati breqqa akbar. Dawk li didu għalmu l-korsi sul Bible study jżommu f'moħħkom daw. Amen? Jekk aħna sirna ħaġa waħda miegħu f'mewtu, fil-mewt iġbaħ li tiegħu. Hekk li naqdu miegħu fil-qawmin tiegħu mill-mewt, dan nafu li l-bniedem il-qadim tagħna issallab miegħu biex inqered dan il-ġisem tad-dub. Aħwa simgħuni. Let me give you a powerful revelation. Sabiex ma nkunux aktar il-sira tad-dub. Jekk inti hemm xi dnub li lilek qed idejqek, qed jittikak, kull darba taqa' fih. Ġesu qed jgħidlek jiena sibt ir-risposta kif inti dan id-dub ma jdejqekx iktar. Mut. Għax jekk int tmut, id-dub ma jistax jopera aktar fik. Għax id-dub ma jammarx, ma jiddominax il-bnidem mejjed, id-dub biss jittanta li l-bnidem li għadu ħaj. Il-bnidem mejjed, metajna mort nara tħal fil-ċimiterju l-lum, ħadd minnhom ma kellu tentazzjoni. Ma rajt il-ħadd minnhom jargumentaw wersaq li hemm inti, dak posti, dak is-sit tiegħek, dik il-ġabla tiegħek. Dik ix-xama tiegħek ġibala. Vers 7. Min imut jeħles mid-dnub. Jekk tmut, teħles mid-dnub. Jekk tmut ġifieri l-lejla jalla jkollha mass murder il-lejla hawnhekk. Għax min ħajmut il-lejla ħajoħroġ liberu minn dan il-post, liberu mill-ħakma tad-dnub. Halleluja. U jekk toħroġ liberu mill-ħakma tad-dnub, ix-xitan m'għandu l-ebda iktar sej u ħakma fuqek. Halleluja. Grazzi Ġesu. Grazzi mulej. Vers 8. Jekk aħna mitna ma' Kristu, nemmnu wkoll li qed ngħixu ma' Kristu. Nafu li Kristu għamel l-imwiet u ma jmutx aktar. Il-mewt m'għandix taħkem fuqu. Issa l-iskrittura tgħidlek fl-ewwel Korintin kapitlu 6 vers 17 tgħidlek li min ingħaqad ma' Kristu sar ħaġa waħda miegħu. Jew inkella bl-iskrittura tgħidlek he was joined unto the Lord is one spirit. Dak li naqat ma' Kristu, dak li naqat mal-mulej huwa spiritu wieħed. Mela stenna ftit, dak li ma jaħkimx il-Kristu m'għandux jaħkem laqqas lilu lilek. Din hija r-revelazzjoni li jiena u inti ridu ngħixuha kuljum aħmad. Infatti x'jgħid Pawlu li jiena mmut kuljum. Kuljum inti għandek bżonn tagħmel funeral għalik innifsek. Tħares il-mera u tgħidlu hija mejjed. Amen, u tfakkar jgħak nifsek, jiena mejjet għalija nifsi. Minti pastor ma tafx kemm xamlu li. Int mejjet. Pastor għax weġġawni. Il-mejjet ma jweġġax. Għax pastor għandi abtit inti jom ħasla l-żin. Il-mejjet ma jitkellimx. Mux għalek il-Bibja tgħidlek Ġesu waqt li kienu qed jakkużawh żan fommu sieket u ma qalx kelma waħda. Qed ngħidu dak li għax jiena nemmen il-mewt mhux l-aħħar għajja li għalija għalik. Il-mewt huwa biss passaġġ għal qawmien. Alla mhux qed jgħidlek irridek mejjed u fis-sens just inħebba murżi b'xi kamra falqa u iqpa hemm le, irridek tmut għalik, indifer ma' Kristu, mut ma' Kristu, identifika mal-mewt ta' Kristu, once li verament jirnexxielek tagħmel hekk, issa b'dentifika mal-qawmien ta' Kristu. Amen. Jiġifieri il-mewt li Kristu jrida jiena u inti mutu mhijiex
li the end is just a means to a better end. Qed taqbduha din? Hija mhix l-aħħar fażi. Vers 10. U li mid-darba l-dejjem għad-dnub u issa li qiegħed jgħix għal Alla. Hekk ukoll intom għandkom tqisu lilkom infushom, ara x'inhi ġejja. Hekk ukoll intom għandkom tqisu lilkom infushom mejtin għad-dnub. Mejtin għad-dnub. Iżda ħajjin għal Alla fi Kristu Ġesu. Mela l-mewt mhix l-aħħar il-mewt hija biss il-bridge li Alla għandu skop ħafna ikbar. Amen. Tħallux mela li d-dnub isaltan fuq dan il-ġisem. Għaliex qed tgħidilna aħna ma nħalluhx. Għax jekk inti mwielet minn ġdid, jekk inti ta' Kristu, inti fil-kontroll tal-ġisem, mhux il-ġisem il-kontroll tiegħek. Għalhekk meta l-Kristjan jidneb, huwa ara meta inti ma tkunx imwieled minn ġdid għadek, id-dnub jaħkmek. Ma meta inti mwielet minn ġdid, id-dnub m'għadux jaħkmek, issa taħkem inti d-dnub. Għalhekk issa tidneb jekk trid, issa tpejjeb jekk trid, tieħu droga jekk trid, tara l-pornografija jekk trid, tidaj jekk trid, iżżomm in-nuqqas ta' maħra f'qalbek jekk trid. Tivvendika bil-sin jekk il xi ħadd fuq il-Facebook jew fuq il-YouTube u taqlalu l-ħama u tgħixam kamel gideb kontra tiegħu tagħmel xi videos, dak tagħmlu mhux permezz tal-Alla u laqas Spiritu Santu, dak tagħmlu għax għadek m'intix mejjed fi Kristu u jsalvaw biss dawk li ma mejta fi Kristu. Għax Kristu ma jagħmilx dawn l-affarijiet għax id-dnub ma jaħkmux u dawk li ma maquda ma' Kristu id-dnub ma jaħkimhomx. Qed tifhmuha? Tħallux mela d-dnub isaltan fuq dan il-ġisem, kulħadd jgħid jien għandi il-qawwa tal-Ispiritu Santu taħdem fija biex ngħid le għad-dnub. Issa, id-dnub ta' dak jista' jkun pornografija, id-dnub ta' dik tkun ta' tqasqis, id-dnub ta' dik hija l-offense, id-dnub ta' dik hija għax għadha ma tħaffriġ, id-dnub ta' kulħadd jista' jkun differenti, imma l-istess. U x'inhu d-dnub? Inti xorta għandek il-qawwa bħala mesta Kristu biex taħkem fuq. Taħkem fuq. Mhux ġast tgħidlu l-età, taħkmu. Is-saltan jiġifieri, is-saltan fuq. Issa tiddominaħ. Tiddominaħ. Halleluja. Tħallux mela d-dnub isaltan fuq dan il-ġisem tagħkom li jmut u toqgħodu għal ġibdiet tiegħu. Anqas ma għandkom tħallu l-membri ta' ġisimkom isiru għodda biex tagħmlu l-ħażen għas-servizz ta' dnub smajtuha, imma offru ruħkom lill-Alla bħala nies li reġgħu mill-mewt, qamu mill-mewt, nies li qamu mill-mewt, ma tistax qum mill-mewt jekk għadek ma mitx. Għal ħajjin ħalli l-membri ta' ġisimkom isiru għodda biex tagħmlu tajjeb għas-servizz ta' Alla għall-ġustizzja tagħkom. Eżis aħwa, waħda mill-affarijiet li nħeġġitkom biex tagħmlu kull jum hija konxjament offru l-membri ta' ġisimkom il-Alla. Li ma meta ngħidilkom il-membri kollha kemm huma u speċjalment l-iktar wieħed li jtik it-trabil. Sewwa hawn min pereżempju jkollu ħafna ħsibiet ħżina. Mela apparti ġismek kollu, għidlu mulej f'isem Kristu noffri dan il-moħħ, dan il-ħsibijiet, noffrihom lilek f'isem Kristu biex jaqdi lilek, dan il-moħħ irid jaqdi lilek. Jekk huwa l-organu sessuali tiegħek, għidlu mulej qaddis l-organu sessuali tiegħek irid jaqdi lilek f'isem Kristu. Jekk huwa l-sienek, għidlu mulej qaddis dan l-sien irid jaqdi lilek, niddomina lil dan l-organu. Jekk huwa l-mewt, jekk huwa l-mart, jekk huwa nuqqas ta' maħfra. Eżazaw, ħanidkom il-dub prinċipali ta' ħafna Kristjani. Tiġa ta' fuq, nuqqas ta' maħfra. Tafu li dak huwa l-dub prinċipali? Taf kemm il-darba jitkellem fuq għal-mulej? Il-nuqqas ta' maħfra. Għal-kemm hemm ħafna raġunijiet fl-iskrittura x'nistgħu nitkellmu fuqhom, però jekk hemm xi ħaġa li tibblokjak mill-fejqan huwa nuqqas ta' maħfra.
Jekk hemm xi ħaġa li tibblukjak mill-miraklu li Alla għandu għalik huwa nuqqas ta' maħfra. U ħnidkom ukoll, il-bniedem ħajja lih innifsu ma jistax jaħfer u ma jafx jaħfer. Ma jafx jaħfer. Għalhekk l-ewwel titmut biex imbagħad Kristu fih. Ġieli m'hemm bżonn tollu jdejkom. Tgħid ħfirtlu tal dak u mbagħad tarah jew taraw u jerġa' b'dak rux ma tarabja. Ups, mela dek ma ħfirtx. Kien tajjeb li rajtu lil dak. Kien tajjeb li rajtu lil dik. Għax Ispiritu Santu qed jindikalek kull ma għamilt inti just a bit of a xejdu la di. Naqra make-up imma taħtadu kollu rotten. Xuk li weġġak, oħtuk li weġġak, xaħat li offendik. Ħansatik mistoqsija. Mhix faċli. Tista' tmut għalih, kapaċi tmut għalih. Il-bniedem mejjed. Jekk imut 3 darbi x'differenza tagħmillu. Jekk imut 100 darba x'differenza ta' mhux mejjed ċerta. Mhux faċli. Għalhekk permezz tal-Ispiritu Santu biss li jaħdem fik inti tgħix il-ħajja tal-qawmi. Ismawni, inti ma tgħix il-Kristjaneżmu laqqax tidħol ġobinja. Hawnhekk jista' jidħol kelb, jista' jidħol qattus u ma jsirux Kristjani. U jista' jkunu hawnhekk iktar minna l-kull. Meta inti verament esperjenza li tiltaqa' ma' Kristu u tgħid jiena mulej inċedi ħajti. Għalhekk infant interessanti ħafna min-nies għalkemm aħna nippritkaw tittemmen fi Kristu u hija fil-Bibja, tittemmen fi Kristu hija fil-Bibja. Imma Ġesu ma jgħidlekx inti f'Malta kważi kulħadd jemmen fi Kristu. Anka l-politikanti li qed jittolleraw ċertu perverżjonijiet. Taf li kollha jemnu fil-Bambi? Imma tisegwu l-Kristu fl-eżempju? Jekk mhux kollha bosta minnhom. It-teachers tal-iskejjel. Dawk u anka skejjel kattolċi. Li jgħidu li jħobbu lil-mule. Fil-prinċipji li jintom qed tgħaddu lit-tfal ta' dan il-pajjiż. Qed timitaw il-Ġesu Kristu jew li kieku jiġi Ġesu Kristu jaqlibilkom l-imwejjed kollha. Inti x'qed tittollera fil-ħajja tiegħek li kieku Kristu ma jittollerax. Vers 14, għax lilkom id-dnub madux jaħkimkom la darba minnhom xtajxu taħt il-liġi, imma taħt il-grazzja. X'namlu mela la darba maħniex taħt il-liġi imma taħt il-grazzja? Allura għandna nidimbu ma jkun qatt. Ma tafux li jekk intom toffru ruħkom lil xi ħadd bil-sira biex tobduh ta' min tobdu tkunu l-sira kemm jekk ta' dan ikun id-dnub li jwassal għal-mewt u jisawnek jitkellem il-mewt ta' dnub. U kemm jekk tkun l-ubbidjenza li twassal għal-ġustifikazzjoni. Imma nizziħħal l-Alla, intom kontu l-sira ta' dnub, kontu l-sira. Immissa obdejtu minn qalbkom dak il-kwalità ta' talim li natalkom biex timxu fuqu. Infdejtu minn taħt id-dnub, innotaw il-passat, aħna mifdija minn taħt id-dnub. Ftakar li Pawlu jitkellem ma' Kristjani li qed iqishom bħala mejtina li hum infushom. Imma tjassartu għal ġustizzja. Qiegħed nitkellem magħkom ta' bniedem li ta' bniedmin li aħna. Għax in-natura tagħkom dgħajfa, in-natura tad-dnub dgħajfa, in-natura tal-ġisem dgħajfa. Bħalma membri ta' ġisimkom kontu jassartuhom għaż-żina u għall-ħażen hekk issa dawn l-istess membri li qabel kontu tużawhom għad-dnub jasruhom għal-ġustizzja biex tkunu qaddisin
Meta kontu l-sira ta' dnub, kontu ħilsa f'dak li għandu x'jaqsam mal-ġustizzja fi Kristu. Xi frott ħsattu dak iż-żmien mill-ħwejjeġ li issa qegħdin iħammrulkom wiċkom. It-tmiem ta' dawk il-ħwejjeġ hija l-mewt. Ġifieri mewt jiġi separat maqtuħ minn Alla, mitluf. Imma issa li ħlistu mid-dnub, kulħadd jiena jien meħlus mid-dnub. Id-dnub m'għadux jaħkimni. Immissa li jien ħlist mid-dnub u sirt il-sir ta' Alla qiegħed naħsad għalija frott li jwassal għal-qdusija u għandi bħala tmiem il-ħajja ta' dejjem. Għax ħlas id-dnub u l-mewt. Imma d-don ta' Alla li ta' Alla huwa l-ħajja ta' dejjem fi Kristu Ġesu Sidna. Dan huwa kapitlu 6. Kapitlu 7 mbagħad Ġesu, hawnhekk Pawlu jibda jitkellem kif meta kien taħt il-liġi. Ħanaqralkom pereżempju vers 1. Ma tafux intom li aħwa qegħdin titkellmu ma' nies li jafu liġi? Ma tafux intom l-aħwa hija titkellem ma' nies li jafu liġi. Li l-liġi taħkem bniedem sakemm jibqa' ħaj. Il-liġi xtati qawwa lil il-liġi tagħti qawwa lil il-liġi tagħti qawwa lid-dnub u d-dnub jaħdem biss fil-ħaj. Il-liġi tagħti qawwa lid-dnub u d-dnub biss jaħkem min għadu ħaj. This is powerful. Il-liġi tagħti qawwa lid-dnub. Għalhekk min għadu taħt il-liġi l-ħin kollu sorry Lord, aħfir li Lord, sorry Jesus, I missed it again. Sorry. Għaliex? Għax kontinwament il-ħin kollu jidneb. Imma minnu mejjed, sorry Lord, jena ħajf, grazzi muli jena ħajfik. Id-dnub m'għandux jaħkem fija. Wow, differenza. Il-liġi tagħti qawwa lid-dnub. Għaliex id-dnub jaħkem biss lil min għadu ħaj. Id-dnub ma jaħkemx lil mejjed. Taf kemm fih tagħlim dan. Ħanaqbżu, vers 4. Hekk intom l-aħwa mittu għal-liġi permezz tal-ġisem ta' Kristu biex intom tkunu ta' ħadd ieħor, jiġifieri ta' dak li kien imqajjem mill-inwiet sabiex nagħmlu l-frott tal-Alla. Sakemm konna fil-ġisem il-ġibdi tad-dnub kienu jaħkmu fina permezz tal-liġi, smajta? Fil-membri tal-ġisem tagħna biex nagħmlu l-frott għal-mewt. Issa aħna nħallejna mill-liġi għax mitna għal dak li kien iżommna l-sira biex issa nservu skont il-ħajja l-ġdida tal-Ispirtu u mhux aktar skont tal-littra l-qadima. Halleluja. Morru kapitlu 8 issa. Issa. Melissa, vers 1. Ma hemmx iktar kondanna għal dawk li jgħixu faqda ma' Kristu Ġesu. Għaliex? Għax il-kondanna huma dawk li biss għadhom jgħixu fid-dnub. Jina u inti mhux qed ngħixu fid-dnub, jina u inti qed ngħixu fir-righteousness, jina u inti qed ngħixu fil-ġustizzja. Jina u inti qed ngħixu fi Kristu. Wow, this is so powerful. Meta xi ħadd ikkwota lek Romans 8:1 għax hija skrittura lussu, imma biex tikkwota vera fil-kuntest, irid ikun bniedem li ara fil-mewt fi Kristu. Għax min miet fi Kristu issa m'hemmx iktar kondanna. Inti ma tikkondannax il-mejjed, inti tikkondanna l-ħaj. Inti ma tmur ġol qorti, ma tarax il-kadavri diħlin fuq it-tabut, fejn ħadd jieħdu, ħanħdu qudiem nħallef. Mejjed. Kemm fiha power issa, Romani 8 vers 1 issa, m'hemmx iktar kondanna issa għal dawk li huma mejjed. Wow. M'hemmx iktar kondanna għalik u għalija jekk jien għamilt tal x'naħseb jien, xirrit jien, xidilli jien, ja mejjed. U meta jgħidulek ja mejjed tgħidu praise God, mulej grazzi qed jindunaw li l-mejjed. Ħanidilkom ħaġa. Aħna
Pawlu jitkellem kif meta kien hemm il-liġi topera fih, kontinwament jidneb, kollu jidneb. Ma meta deret il-grazzja, meta der Kristu, u miet, u issa għandu ħajja ġdida fi Kristu, u l-liġi ma tistax taħkmu, il-liġi ma tistax ikkundannaħ. Mela, la jmorru għal-liċenzja biex jibdew isuqu. Il-liġi taħkem fejn emmela, fejn il-bnidem għadu ħal. Imma l-min miet, memx iktar liġi. Għad taqbdu għadi għagġi taf kam fija power. Mela l-Bibja tejla, isimawni, issa vekk il-liġi ma taħkmekx, moħkom hemm. ħanejt xi ħaġa xuħut minnkom ħatqabżu għajnejkom hekk. Żommu minn ġewwa mhux jaqbżulkom. Jekk il-liġi tad-dnub ma taħkmekx, laqqas il-kuġina tal-liġi ma taħkmek u tad-dnub laqqas il-kuġina tad-dnub ma jaħkmek. Taf min il-kuġina jew it-twin tad-dnub? Hawnhekk ħanoffendi ċertu dottrini li jien jekk tridu taqrawha di morru qrawha bir-revelazzjoni. Jekk id-dnub ma jaħkimx, x'ma jaħkimx iktar? Come on, think. And because if you don't think, you sink. X'inhi? Jekk ma taħkimx iktar il-liġi tad-dnub, fik x'ma jaħkimx iktar? Id-dnub daħal u ma d-dnub daħal il-mart. Mela ħu id-dilja ma d-dnub u dak kollu daħal ma d-dnub x'jagħmel? Jaf! Now, għal dawk id-nej li għadu għamen, jalla qbattuwa. Il-komplement, naħseb għadkom riqdi. Il-bnidem mejjet! Naf li ħan qajjem l-eyebrows. Taħrabx. Fil-kas, istudja. Istudja daw il-3 kapitli. Romans 5, 6, 7 and 8. 4 kapitli, studjom sewa. U tara kif Rumani 8 Pawlu jgħid li għal-kemm hemm il-liġi tal-mew taħdem fija. Għandukom xi ħaġa. Forsi ma nafx kux xogħol minnkom forsi mhux ħataqbduha totali jalla taqbduha. Jiena u inti fi Kristu ġejna meħlusa mill-liġi tad-dnub u tal-mewt. X'inhi l-liġi tad-dnub u tal-mewt? Il-liġijiet tal-lut. Dik il-liġi. Xtejtek, il-liġi li ġiet wara 400 sena minn Abraham, din il-liġi ta' il-qawwa lid-dnub. Wara ma sewa, il-liġi ta' Mosè li ġab, ta' il-qawwa lid-dnub. Issa isimgħuni. Il-liġi li ġiet ħakmet fejn kien hemm id-dnub. Fejn ma jkunx hemm dnub, il-liġi ma tistax taħkem. X'jaħkem minfloq? Il-grazzja. Mela l-bniedem li verament jgħix fil-grazzja huwa dak li miet għad-dnub u dak li m'għadux taħt il-liġi. Qed tifhmu? Issa jekk il-ħajja ta' Kristu tammar fija, Romani kapitlu 8 marru. Ejlu Spiritu Santu kellimni. Invadili kull ċellola f'qalbi f'moħħi u ħsibijieti. Mela issa ma hemmx ebda kundanna għax dawk li jgħixu faqda ma' Kristu Ġesu. Għal dawk li jgħixu faqda ma' Kristu Ġesu. Għax il-liġi tal-Ispiritu li jagħti l-ħajja, il-liġi tal-Ispiritu x'inhi? Il-liġi tal-Ispiritu tagħti l-ħajja. Fi Kristu Ġesu ħelsitni mill-liġi tad-dnub u tal-mewt. Għax dak li ma felħitx tagħmel il-liġi, dak li ma felħitx tagħmel il-liġi, għax kienet bla saħħa mingħajr il-ġisem, biex dak li b'ġustizzja titlob il-liġi jseħħ fina li ngħixu. Imma skont l-Ispiritu u mhux skont il-ġisem. Mela il-liġi tal-Ispiritu taħdem skont il-Spiritu mhux skont il-ġisem. Dawk li jgħixu skont il-ġisem ħsibhom huma fi ħwejjeġ tal-ġisem. Dawk li jgħixu skont l-Ispiritu ħsibhom huma fi ħwejjeġ tal-Ispiritu. Ix-xewqa tal-ġisem iwasslu għal-mewt. Ġifieri l-mewt tinferet minn Malla. Ix-xewqa tal-Ispiritu jwasslu l-ħajja ta' dejjem u slim.
Għalhekk ix-xewqat tal-ġisem huma għadewwa ta' Alla ma joqgħodux għal-liġi ta' Alla u anqas jistgħu joqogħdu. Dawk li jgħixu skont il-ġisem ma jistgħux joġbu l-Alla. Għaliex? Għax dawk li jgħixu skont il-ġisem għadhom ħajjin fil-ġisem u l-liġi ta' taħkimhom u l-liġi ma salva l-ħal. Il-liġi kontinwament ikkondannar. Issa intom ma intomx taħt il-ħakma tal-ġisem, imma intom maħkuma mill-Ispirtu. La darba hemm l-Ispirtu tal-Alla jammar fikom, jekk xi ħadd m'għandux fih l-Ispirtu ta' Kristu, dan mhuwiex tiegħu. Jekk Kristu jammar fikom, isimgħuha vers 11, jekk Kristu jammar fikom, għalkemm il-ġisem huwa mejjed minħabba fid-dnub, issa isimgħuni, għaliex Pawlu jitkellem kif il-mewt kontinwament opera fih. Liema mewt? Isimgħuni, hemm parti, hemm mewt li naw inti kontinwament qed topera fina. Meta daħlet id-dnub ta' Adam u Eva. Dik il-mewt għadha taħdem fina, x'jiġifieri? X'qallu lil Adam u Eva ħantikom x'tomodu, okay? Ħantikom x'tomodu. Għax this is a chunk of steak right now ġej issa. Meta din Adam u Eva Alla qallu jekk inti tikol minn dan il-frott tas-siġra, inti x'jiġrilek ma qallux inti timrat, qallu inti tmut. Għandna kif taħna avalanga ta' mistoqsijiet. Issa Ġesu jgħidlek li aħna mifdija mill-liġi li ġabet saħta u ġabet il-mart. Li maħna mifdija minn hija li u inti xi darba rridu mutu. F'dan il-ġisem. Imma tmut meta jekk aħna vera ngħixu fi Kristu mejtin f'dan il-ġisem imma ħajjin fi Kristu, la dnub u laqqas il-mart ma jaħki. U jekk jipprova jaqbad, ikollu jaħrab. Bħalma inti xi kultant tiżbalja, ma tħallihx jemmur iżbal. Jekk tidnel, id-dnub ma tħallihx jemmux. Hekk l-istess, jekk tiġi marda, aħna x'ngħid, il-Bibja x'tgħid? F'isem Kristu tfiq. Dik ikun mhux ir-reda tal-Alla tfiq, kieku inti jkollok taċċetta l-mart bħala parti mill-pjan tal-Alla. Lallu, kemm hawn minnkom għandkom iktar mistaqsijiet issa minn flok ir-risposti. Għandna one honest person. Il-kunċetti hija din. Għax hemm ħafna x'titgħallem. Morru meditawhom dawn l-iskritturi, morru qrawhom. Sewwa, ħamorru issa. Ħalli nispiċċaw. Ħanaqraw vers 10 u vers 11. Jekk Kristu jammar fikom, kemm hawn Kristu jammar fikom? Għalkemm il-ġisem huwa mejjed minħabba fid-dnub, imma l-Ispirtu huwa ħaj minħabba fil-ġustizzja. Issa isimgħuha, waħda mill-iktar skritturi favoriti tiegħi. Jekk l-Ispirtu ta' dak li qajjem il-Ġesu mill-imwiet jammar fikom. Alla stess li qajjem lil Kristu mill-imwiet iqajjem għal ħajja wkoll il-ġisem, mhux il-ġisem marit, il-ġisem mejjed. Jiġifieri hemm il-mewt li daħlet permezz għadhem. Imma x'jiġifieri, jiena ħanejlek x'nemmen jien. Issa, jekk ma temminx jew dak min tixtara, ħanejt bħalma Pawlu qal lil Filippin kapitlu 3 vers 15. U Alla jirrivelalkom dak li għadkom ma fimtux, jirrivelalkom iktar tard. Jiena nemmen li jekk bniedem vera jgħix ma' Kristu, fi Kristu b'revelazzjoni ta' minnu fi Kristu Kristu fih, sewwa irid jgħix fl-imħabba. Titgħix fl-imħabba, titgħix fil-fidi. Jiena nemmen li l-dnub u laqqas il-mart ma jiddomen għalek ħajtek. Għax l-ebda wieħed minnhom hija rreda tal-Alla għalik. Ġesu ħalisna mis-saħta tal-liġi. Is-saħta ta' Adam u Eva da taħdem. Għalhekk imutu fiżikament. Hemm barkijiet li jissuperaw ukoll nistgħu nitkellmu fuqhom iktar tard. Il-kunċett huwa din li Alla jixtieq li inti u jien ngħixu il-milja tal-ħajja fi Kristu minn issa biex inwettqu nuru d-dinja il-qawmien ta' Kristu.
Imma jina u inti rridu ngħixu mejtja għalina u mamda fi Kristu mitfuna ma' Kristu. Għalhekk hawnhekk tgħidlek dak l-istess spiritu li qajjem il-ġisem mill-imwiet x'jagħmel? Iqajjem għal ħajja wkoll il-ġisem mejjed tagħkom bis-saħħa tal-Ispiritu Santu li jammar fikom. Dik il-kelma tfisser that he rejuvenates, he quickens and he vitalizes. Listen, not vitalizes your spirit is already alive. He vitalizes your body. Now go and chew that for at least 1 year. Imma, bħalma nitkellmu dik kull nhar terba, aħna nikbru f'din ir-revelazzjoni. U inti ma tħares la lej il-pastor, la lej l-oħtok u laqqas lejhu, titħares lej Kristu Ġesu. Taf kemm hawn nies li verament għexu għal-mulej, forsi mhux fil-maġġoranza, imma laħa kemm hum id-nub u laqqas kemm hum il-mar. Issa inti tqgħodx issaqsilha hemm, inti żomm għajnejk fuq Ġesu. Jekk inti verament trid taħkem fuq il-mart, trid timxi bil-fejdi, trid timxi fl-imħabba, trid timxi fil-li dejjem taħfer, trid titgħallem tħobb bħalma ħab Kristu. Amen? Ma jfissirx li ara mill-lat spiritwali tiġa qiegħda hemmhekk inti, tiġa qiegħed hemm, imma mill-lat esperjenzali, jekk teżisti dik il-kelma, from the point of view of what Jesus has already done for you, it's a done deal. But me and you are growing in the experience of it. That's called revelation. That's called spiritual growth. Paulus jgħid, għalkemm għaddi ma lħaqtix, però x'nagħmel? Nissara, bl-Ingliż jgħidlek I press on to the upward call of God in Christ Jesus. Ħalli dak li għaddi ma lħaqx, nilħqu. Filippin 3 morru studjaw sew. Għadifum? Il-lejla ħwa, il-mulej jrid poplu l-ewwel net irid imut għalih innifsu. Itallem aħfer, itallem ħobb. Taqbel ma' kulħadd f'din id-dinja, nista' ngħidlek minn issa, ħasseħ u ssir fil-ħajja tiegħek. Ħanagħmilek profezija li ħassir żgur. Qatt minn ħataqbel ma' ħadd fuq kollox. Profezija li ħasseħ żgur. Imma li inti tħobb il-kulħadd, Alla jikkmanda minnek. Li inti taqbel ma' kulħadd, Alla ma jikkmandajiex. Laqqas li taqbel ma' l-passer, ma' ħuk, moħtok li taqbel magħhom kollox. Imma li tħobbhom bħalma Kristu jikkmandak. U jekk inti ma tagħmilx dak, inti tkun qed tgħix unprivileged. In a state where you're not obtaining the uttermost of what God has for you. Il-ħajja tal-Kristjani hija l-ħajja tal-fidi, hija ħawwa tal-imħabba, ħajja tal-imħabba u l-ħajja tal-qawwa once l-esperjenzajna l-mewt ta' Kristu. Għad tifhmu aħwa? Ejja baxxu rasna. Hawn xi ħadd itgħallem xi ħaġa llejla? U din mhijiex xi ħaġa li inti takkwista għax ġejt il-lejla l-fellowship. Tikber f'din rivelazzjoni. Jien bl-aktar mod assolut u naf li hawn min forsi jolli għajnejh, nemmen li l-Kristjan jista' jasal fi stat li ma jidnibx iktar. 100%. Jien nemmen li l-Kristjan jasal fi stat fejn ma jimraċ iktar. Jien nemmina. Jien wasalt? Le. Imma nemmen li available. Jiena nemmen li l-Kristjan ma jmut qatt fiżikament? Le. Ma wedilix Ġesu. Però tista' seħ jekk tiġi r-rapture. Mbagħad vera nkun esperjenzajt il-minja kollha. Irid immut għalija. Irid imut għalija. U Ġesu għex ħajja ta' sottomissjoni li l-rida tal-missi. Halleluja. Ejni tolbu, jekk inti l-lum jgħatawa l-ewwel darba fil-ħajja tiegħek u forsi fl-ewwel darba fil-ħajja tiegħek inti tixtieq tagħti ħajtek lil Ġesu vera ma.
mhux issir reliġjuż, mhux issir you become a Christian because you like the name. Li inti verament tixtieq tiltaqa' ma' Ġesu f'ħajtek u tibda tgħix il-ħajja ta' Kristu. Imma l-ewwel trid tmil ħajtek. Trid toffri ħajtek sakrifiċċju ħaj. Trid toffri ħajtek bħala vittma, bħala martri, ħalli mbagħad Alla jlibsek bil-qawwa tal-Ispiritu Sant. Halleluja. Jekk dal-persuna hawn xi ħadd illum jixtieq tagħti ħajt il-Ġesu ħolli dik. Għall-ewwel darba tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu ħolli dik issa stess. Tixtieq issegwi l-Ġesu, sorry. Hawn xi ħadd jixtieq isegwi l-Ġesu. Issegwih verament. Għandna waħed ngħid tlieta. L-oħrajn x'ha tagħmlu? Forsi diġà għażiltuh il-Ġesu, diġà għamiltu għal għażla. Kulħadd iqum bil-wifqa. Come brother Johan, come and sing, bro. Come worship the Lord. Għajdet talba warajja, jekk inti tixtieq tagħti ħajtek il-mulej illum għall-ewwel darba f'ħajtek. Kemm hawn minnkom tgħidli passa jien irċevejt xi ħaġa llejla. Kemm hawn minnkom għandkom bżonn fejqan? Għandek bżonn taħfer f'qalbek? Imma vera. Imma kif ħankun naf passa li vera ħfirt? Tidnejlek kif? Meta inti tħares dak il-persuna u minn flok tgħidlu kemm nixtieq intik xaba. Tgħidlu mulej, dak tħobbu int, għal dak mittu kol. Għal dik mittu kol. U inti tħares lejhom permezz tal-għajnej ta' Kristu. U tħenna lihom u titlobha għalihom minn qalbek, mhux għax qallek il-paster. U minn flok tibda taraħ ladu, tibda taraħ miskin jew għasra. Bħalma men Ġesu x'għamel fuq is-salib. Msieken mulej, missier għara ħassa x'inhu ma jagħmlu dawn. Laqqas jafu li iktar tiweġġaw lilhom, lili mhux qed iweġġawni. Aħfrilhom missier għax ma jafux ta' x'inhu ma jagħmlu. Kapaċi li min weġġek tgħid miskin, miskin, ejja miskin, jekk naraħ nagħmellek miskin. Tinsix li inti titfiq. Tinsix li inti tgħix ħieles mill-ħakma tal-għada. Kapix? Ejni talbu, kulħadd jgħid talba warajja minn qalbek. Missi qaddis. Grazzi ta' Ġesu Kristu. Li f'dak kollu li jitlob minni tiġa u għamlu għalija u għamlu bħala eżempju qabli. Ġesu. Aħfil il-nobeti. Jina midneb mulej. Għandi bżonnok fil-ħajja tiegħi. Salvani Ġesu. Aħsilni bid-dem prezzjuż tiegħek. U imlini bl-Ispiritu Santu. Illum mulej nażel li mmut għalija nnifsi u mmut fi Kristu biex permezz tal-qawwa tal-Ispiritu Santu inqum għal ħajja ġdida, ħajja ta' qawmien fi Kristu Ġesu. Għal ħajja ta' dejjem. Illum niddikjara li jiena ta' Ġesu u li permezz tal-mewt u l-qawmien tiegħu jien salvat. Għatini l-grazzja, għatini s-saħħa biex verament ngħix għalik. Għal-glorja tiegħek Missir. Amen. Halleluja. Grazzi Ġesu. Għal dawk li intom qed tarawna permezz ta' Facebook u YouTube, God bless you. Narawkom l-erba fis-seba, is-sib fis-seba u l-ħadd fl-10 ta' filgħodu. God bless you YouTube and Facebook.